Ġifri kif niftħu l-iskejjel, ħajkonna każijiet u ħajkonna tfal li jitpoġġew kwarantina, ġifri daw ħajkun hemm. Ġifri aħna din ngħixu f'pandemija fejn il-pandemija qiegħda fil-komunità, jiġifieri ħajkonna każijiet. Hekk sostna il-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici f'intervista s-filgħodu fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Laburista anqas minn 24 siegħa minn l-Midja Laburista stess qalet illi l-ġenituri u l-għalliem għandhom moħħhom mistrieħ bil-ftuħ tal-iskejjel, fatt miċħud tal-kollox minn bosta li kkummentaw. Il-Ministru qal ukoll li l-esperjenza tal-ftuħ ta' Child Care Centers kienet waħda ta' suċċess. Madankollu bost edukaturi u ġenituri sostnew illi wieħed ma jistax iqabbel l-ammont ta' tfal li jattendu f'dawn iċ-ċentri mal-eluf li mistennija jinġabru fl-iskejjel madwar Malta u Għawdex. U għal dawk illi għal xi raġuni u oħret jibżgħu jibatu lil uliedhom l-iskola Owen Bonnici irrepeta illi mhux ser jkunu qed jingħataw multi. Madankollu meta mistoqsi dwar kif se jkunu qed jirċievu l-edukazzjoni dawn it-tfal, il-Ministru waħħal fl-Unjen tal-Għalliema l-MUT illi qed toġġezzjona s-sistema hybrid fejn il-lezzjoni ssir fil-klassi u tintwera wkoll b'mod dirett u virtwali għal dawk illi jibqgħu id-dar. Dan ifisser illi il-Gvern qatt m'għandux soluzzjoni għal din l-isfida l-ġimgħat qabel il-ftuħ ta' sena skolastika ġdida. Mistoqsi dwar x'jiġri f'każ li l-għalliema jkunu ma jifilħux u kif l-istudenti ser jirċievu l-lezzjoni Owen Bonnici stqarr hekk. Dawk it-tfal illi l-għalliema tagħhom tkun sikk ikun hemm pereżempju LSC magħhom u jaraw il-lezzjoni tat-teacher tal-klassi taħdejhom trasmessa fil-klassi tagħhom. Bost edukaturi saħħu li din is-soluzzjoni mhux ideali la darba mill-possibilità illi l-klassi l-oħra tkun għaddejja minn parti oħra tas-sillabu tal-istess suġġett. Nam fil-waqt illi meta kien mistoqsi dwar għalliema u studenti vulnerabbli, il-Ministru tal-Edukazzjoni konferma n-nuqqas ta' pjanar tal-Gvern billi qal li ma jistax jagħti ċertezzi. Sa dan it-tant matul l-istess programm, il-Professur Charmaine Gauci appellat lil ġenituri biex ma jibatux lil uliedhom l-iskola jekk ikunu ma jifilħux fil-waqt illi jekk kifetx każ fl-iskejjel għandhom jittieħdu il-passi meħtieġa.